Fil-ġimgħat li għaddew il-Kummissjoni Ewropea ġelet lill-Gvern Malti jirrevedi l-budget tiegħu għas-sena 2012 u dan għaliex il-budget tal-Gvern ma kienx wieħed realistiku. Il-Kummissjoni Ewropea ordnat lill-Gvern inaqqas l-ispiża tiegħu b'40 miljun euro. Minn dawn l-40 miljun, il-Gvern għażel li naqqas 8 miljun euro u nofs mill-vot allokat għall-qasam tas-saħħa. Tnaqqis deskritt mill-kelliem ewlenija s-saħħa Mary Louise Colleiro Preca bħala serju ħafna. Dat tnaqqis huwa serju ħafna għaliex diġà il-qasam tas-saħħa jeħtieġ ħafna aktar riżorsi umani, investiment f'riżorsi umani. Colleiro Preca qalet li l-Gvern qatt irid jgħid minn fejn se jnaqqas dawn it-80 miljun euro u nofs. Staqsiet jekk b'dan it-tnaqqis il-Gvern hu se jaqaf jimpjega iktar infermiera. Jekk mhux se jiġu affettwati d-djar tal-anzjani, ir-riforma fil-kura primarja, iċ-ċentri tas-saħħa, il-manutenzjoni ta' apparat mediku, il-Pjan Nazzjonali għall-Kanċer, l-Isptar Monte Carmeli u l-Isptar Zammit Klepp. Situazzjoni bħal din definittivament se tkun qed tnaqqas anke servizzi u anke kwalità ta' servizzi. U allura l-Gvern importanti li qabel forsi jieħu d-deċiżjoni finali jerġa' jaħsibha ħalli ma nkunux qegħdin innaqsu dak li suppost qegħdin nagħtu lill-ċittadini Maltin u għawċin fl-aktar momenti vulnerabbli fil-ħajja tagħhom meta jkunu morda. Colleiro Preca qalet li l-Gvern qatt ma kien messu kkunsidra dan it-tnaqqis. Dwar il-prijoritajiet tal-Gvern il-kelliema Laburista qalet li dawn huma ħżiena. Saħqet li jkun ħafna aħjar jekk ikollna inqas pazjenti fil-kurituri tal-isptar milli parlament ġdid li mhux se jitgawda mill-poplu.